Ix-xeni tal-ewwel persuna f'Malta tirċievi l-vaċin għal kontra l-COVID-19 nislu ottimizmu mhux biss fl-aspett mediku, iżda anki fl-aspett ekonomiku. L-ekonomista b'esperjenza twila Roderick Psajla qal ma' One News li l-vaċin stimola wkoll l-ekonomija li bdiet tonqos l-inċertezza u tkattret il-fiduċja tant bżonjuża biex l-investitur jibda jerġa' jitfa' flusu. Game changer bla dubju, ħanitek, ġifiri dana huwa letteralment a shot in the arm għall-ekonomija. Inti meta għandek investituri, jekk hemm xi ħaġa li fl-investiment twarrab l-investiment hija l-inċertezza. L-ekonomista Roderick Psajla qal li ma nistgħux nelludu roħna u naħsbu li l-isfidi intemmu. Ovvjament nirdu nkunu realistiċi, ma nistgħux nippretend naħsbu li dina tfaqqa subajk u f'daqqa waħda l-ekonomija terġa' tiġi taħdem kif kienet taħdem qabel Marzu tal-2019. Jekk qed nitkellmu fuq ekonomija globali, din ħatieħu probabbli sa sena 2022 biex terġa' tiġi topera kif kienet qabel l-2019. Però fuq ekonomiji individwali, di hija storja differenti. F'kuntest li pajjiżna rnexxielu jniżżel il-qata l taħt 3,000 ruħu li għandna ekonomija li baqgħet reżiljenti, l-ekonomista saħaq ma' dan l-istazzjoni li pajjiżna għandu ekonomija aġli u li Malta tista' tkun fost l-ewwel li tirkupra ma' żmien kajman li ġabet il-pandemija. Kanna finanzi biżżejjed biex nixtru, għax dik tibda minn hemmhekk. Dożi biżżejjed u anke aktar minn biżżejjed tal-vaċċin. Għandna popolazzjoni relattivament żgħira u għandna pjan kif fis-sittxhur li ġejjin 70% tan-nies ikunu diġà ġew imlaqma, sew dik l-ewwel waħda. It-tieni minħabba l-investiment li għamel il-gvern l-għajnuna li tal-gvern lill-intrapriżi biex dawn ma they don't have layoffs u biex iżommu l-ħaddiema magħhom u allura dawk il-ħaddiema issa meta l-kummerċ jibda jitċaqlaq dawn l-intrapriżi they can hit the ground running. L-ekonomista qal li l-għajnuna tal-gvern ma tistax tieqaf u trid tkompli ssostni lin-negozji u lill-intrapriżi f'dan iż-żmien meta r-rota ekonomika se terġa' tibda ddur b'aktar saħħa. L-iktar ħaġa importanti hija li kif nibdew nirkupraw l-għajnuna tibqa' hemmhekk, tibqa' il-gvern jibqa' jagħti l-għajnuna daqskemm qed jagħti bħalissa u iktar. Għax hemmhekk inti li ħadd taċċellera il-proċess biex terġa' tiġi lura għal dak li kont qed tikber. L-ekonomista Roderick Psajla saħaq li l-gvern hemm bisħieħ lin negozji biex żammaw il-ħaddiema u dan fisser li pajjiżna jinsab lest biex jimraħ foqsma tant importanti u li juru li l-ekonomija diversifikata ta' Malta tista' tkompli tikber u tilħaq il-livelli bla preċedent li laħqet sa ftit qabel il-pandemija.